Is-Soċjetà Filarmonika Madonna ta' Lourdes fil-Qrendi din is-sena tiċċelebra l-131 sena mit-twaqif tagħha. Raħal fejn il-festa tfisser ħafna u din is-sena speċjali għax proprjetà pubblika taħt ir-responsabilità tal-Awtorità tal-Artijiet ġiet trasferita b'titolu ta' enfitewsi temporanju għal 50 sena lil din is-soċjetà biex tiġi użata bħala maħżen fejn jistgħu jerfgħu l-armar tal-festa tal-Madonna ta' Lourdes. Minn barra spazju adegwat għal ħażna tal-armar u l-materjal tal-festa, it-trasferiment ta' din il-proprjetà lis-Soċjetà Filarmonika Madonna ta' Lourdes ifisser ukoll it-tisħiħ tal-ħidma volontarja tal-istess soċjetà. Il-Ministru responsabbli mill-Artijiet Owen Bonnici qal li b'dal mod il-Gvern qed ikompli jappoġġja iż-żamma tal-Festi Maltin li kisbu wkoll ir-rikonoxximent ta' wirt intangibbli tal-UNESCO. Is-Soċjetà Filarmonika Madonna ta' Lourdes hija wkoll responsabbli mill-arti piroteknika u l-armar tal-festa. Dan il-post tal-armar kien importanti ħafna għalina u kien bżonjus, illa għaliex din is-sena aħna wkoll qegħdin ħaniċċelebraw it-twettiq ta' riorganizzazzjoni tal-planċir artistiku tal-banda tagħna fejn wara tant snin kien inħass illi dan jerġa' jiġi restawrat mill-ġdid. U għalhekk dan il-post tal-armar sa jkun il-post fejn dan il-pjanċir fost l-opri l-oħra tal-armar tagħna sa jkunu jistgħu jitpoġġew. Il-festa tal-Madonna ta' Lourdes fil-Qrendi din is-sena se tkun iċċelebrata fl-aħħar ħadd ta' Ġunju.